Għal darb'oħra l-kap tal-Oppożizzjoni qed jirkeb karru ieħor biex jakkwista punti politiċi. F'intervista telefonika ta' ftit iktar minn 5 minuti fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil ħataf l-okkażjoni biex ikkritika l-approvazzjoni għal binja ta' 38 sular f'Taslima. Deċiżjoni li ttieħdet mill-Awtorità tal-Ippjanar u li għaliha l-Awtorità tal-Ambjent qed tikkunsidra għandix tappella. Għal dan Dlonk wieġeb il-Partit Laburista li nnota kif Simon Busuttil stess, permezz ta' rappreżentant tiegħu fl-Awtorità tal-Ippjanar, ivvota favur il-politika dwar il-high rises. Saħansitra meta kien deputat kap tal-Partit Nazzjonalista qabel l-elezzjoni li għaddiet, il-gvern li minnu kien jagħmel parti kien lest jaċċetta l-istess high rise ġewwa Town Square f'Taslima. Dan kollu f'sitwazzjoni li tixbaħ ħafna meta Busuttil ħareġ kontra investiment sostenibbli, tkellem kontra żvilupp fin-naħa t'isfel ta' Malta fl-edukazzjoni u tkellem kontra żvilupp fl-ODZ. Mbagħad mal-ewwel ċans li kellu rid jiekol art ODZ f'Birsebbuġa fi żvilupp li mhuwiex sostenibbli. Il-Partit Laburista żied jgħid li dak li jiġrilu kap ta' partit li m'għandux direzzjoni u lanqas jemnuh in-nies ta' madwaru stess. Din hija attitudni ta' min jagħmel parti minn establishment politiku li jaħsibu biss biex jaħtaf il-poter u jerġa' jagħmel daqs jew għar milli kien jagħmel qabel. Sa dan it-tant dan is-suġġett kien ukoll it-tema tal-karikatura tal-Gazzetta Kulħadd fejn b'mod komiku l-karikaturista wera lil Ryan Kallus ifakkar lil Simon Busuttil li kienu ivvutaw favur il-high rise. Busuttil donnu mhux kuntent għaliex it-torri se jispiċċaw ilestuh qabel il-kafetterija tad-Dar Ċentrali.